You're everlasting, you never change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today, the same. You're everlasting. Naħseb għandi ħabibti fitta, anka l-boyfriend taħħa stess hekk jgħidilha, il-ħin kollu taħseb fih. Ma tħallix minuta bikwitu, jew SMS, jew telefonata, jew email, jew chat. Xi ħaġa trid tagħmel biex tikkomunika miegħu. Qalt li imma jekk inħobbu mhux ovvja nkun nixtieq li nkun qiegħda ħdejh, x'fiha ħażin. Minn daqshekk għandha raġun, għax ngħiduha kif inhi. Aktar ma tqatta' ħin mal-persuna, aktar se ssir tafha. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru qallu: inti l-Messija, bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: jien xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan, imma missieri li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-sitat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Imbagħad li d-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. U min jaf kieku kien hawn Ġesu fostna hux, kif ikun? U kieku hemm Noħ kieku jkollu jgħidilna li hu hekk li bent Alla? Niddubita jien. Ara l-aħbarijiet kieku x'jagħmlu, min jgħid mod u min jgħid ieħor. Imma ħa taqbad temmen. Imma kieku kellu jiltaqa' miegħek personalment, jgħidlek li hu Ġesu, temnu? Kemm hu faċli jew diffiċli nkun naf min hu Ġesu? Minnu Ġesu għalina ħafna drabi nitalmuha mid-dar, mill-katekizmu u minn esperjenzi oħra. Però naħseb li importanti mbagħad wieħed isib modi ta' kif japprofondixxi din il-talim, ġifieri li tkun qrib tal-kelma tal-Alla, tkun qrib ta' nies li kellhom esperjenza ta' Ġesu jew fi gruppi jew f'esperjenzi li tista' tagħmel. U dawn huma opportunitajiet li jiġu. Il-puntu kemm wieħed hekk bil-qalb jilqagħhom u jieħu din l-opportunità sabiħa li jsir jaf min hu Ġesu fi sħabu fin nies ta' madwaru fl-aħħar mill-aħħar u fil-persuna li niltaqgħu miegħu fl-Iskrittura fl-aħħar mill-aħħar. Kemm hu faċli jew diffiċli ma li tibni relazzjoni miegħu? Appuntu jiena nemmen illi kemm inti tkun miftuħa l-esperjenzi. Jiġifieri jiena ħafna mill-esperjenzi tiegħi fejn iltqajt verament ma' min hu Ġesu hekk wara iltqajt miegħu fil-Vanġelu kien permezz ta' servizzi li tajtek fejn tara n-nies li huma foqra, li huma morda, li jirrappreżentaw verament hekk min hu Ġesu. U meta tiltaqa' ma' żgħażagħ oħra hekk li jaqsmu din l-esperjenza, għadha għandna l-esperjenza u bħalissa għaddejja l-esperjenza tal-World Youth Day fejn ħafna nies flimkien jiġu u jagħmlu din l-esperjenza ta' Ġesu bejniethom. U hemm esperjenzi oħra, l-esperjenzi tat-talb, l-esperjenzi fejn jiena flimkien hekk fi grupp niskopru din l-esperjenza ta' Ġesu. Hemm ħafna opportunitajiet issa bih li tiskoprihom u taċċetthom. Imma llum il-bibja u affarijiet hekk għadhom jagħmlu sens, għadhom interessanti għan-nies u żgħażagħ jew outdated? Outdated forsi xi kultant il-metodoloġija tagħna li nużaw, però ovvjament il-bibja hija ħajja ħafna u meta inti qed tiltaqa' fl-aħħar ma' persuna tkun qed tiltaqa' ma' xi ħadd li huwa dinamiku ħafna. U Ġesu għalija jagħmel sens propju għax ta' kuljum nista' niltaqa' miegħu b'modi differenti, jista' jkun mod sempliċi sempliċement naħseb x'kieku jagħmel hu bħalissa f'di sitwazzjoni jew inkella narah appuntu fl-esperjenzi tan-nies ta' madwari, tal-kollegi tax-xogħol, eċċetera, illi jirrifletti dejjem ma' dak illi jiena esperjenzajt fil-Bibja. Ġifieri sakemm jiena nżomma ħajja din l-esperjenza billi nkun qrib permezz tat-talb u permezz ta' esperjenzi oħra li se jagħmluha ħajja, speċjalment permezz ta' persuni li jagħmlu ħajja l-esperjenza ta' Ġesu, allura jkun faċli jkun kontemporanju fis-sens li jkun proprju l-messaġġ għalija. Nemmen li Ġesu dejjem qed jitkellem miegħi
Jekk sabiħ li nibqa' dejjem miftuħ għal din l-esperjenza. U intu jien, xi fisser għalina ġessu illum? Forsi għal xi wħud lanqas biss jinteressom, oħrajn bħala persuna interessanti, oħrajn bħala ħabib, u għal oħrajn li bentalla. Imma jien, x'tip ta' reazzjoni għandi miegħu? Inkun forsi nixtieq inkun ftit fit jew fitta? Forsi mhux daqs ħabibti, imma almenu biżżejjed biex insir nafu ftit iżjed.